Għall-ewwel darba se jittella l-premju għall-arti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsill Malti għall-arti preżenta programm ta' premijiet nazzjonali sabiex jiġu ċelebrati l-kisbiet kulturali u kreattivi fil-qasam artistiku Malti. B'kollox se jkun hemm 8 kategoriji fosthom l-aqwa produzzjoni artistika, l-artist żagħżugħ tas-sena u l-artist tas-sena. Iċ-ċerimonja tal-premju għall-arti se tittella f'Jannar li ġej u n-nominazzjonijiet huma miftuħa sas-27 Ottubru li ġej. Kif spiega tajjeb iċ-ċermen eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-arti, Albert Marshall, dan il-premju jkopri proġetti li tnedew jew ġew preżentati mill-ewwel ta' Settembru tas-sena l-oħra sal-aħħar ta' wissu li għadda. Meta l-proċess tal-nominazzjonijiet li kollhom l-iskadenza tagħhom sewwa jkunu konklużi, allura mbagħad jibda l-proċess tal-għażla. U nittama li bl-ikbar trasparenza u bl-ikbar sensittività jintażlu r-rebbieħa tal-kategoriji mxandra. Matul it-tnedija tkellem ukoll il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fejn semma li l-artisti u l-organizzazzjonijiet artistiċi huma l-mutur tas-settur kreattiv f'pajjiżna. Spiega li b'dan il-premju ġdid imħabbar fil-baġit li għadda huwa mod kif jingħata rikonoxximent lejn l-eċċellenza artistika. Palma professjonijiet oħrajn jagħtu l-award lil persuni, jagħtu distinction lil persuni li jkunu għamlu xi ħaġa tajba ħafna eċċellenti. Hekk ukoll aħna ridna li nippremjaw l-eċċellenza. U b'dan il-mod nemmnu li ħankomplu nkabbru il-professjonalità fil-qasam tas-settur kulturali. Il-Ministru Bonnici kixef it-trofow li se jingħata fl-ewwel edizzjoni tal-Premju għall-Arti. Dan it-trofow xogħol tal-artist Kejn Kali u maħdum mill-ħġieġ u ċ-ċeramika. Intant aktar tarif dwar il-linji gwida u l-applikazzjonijiet għan-nominazzjonijiet jista' jinġib minn fuq is-sit artscouncilmalta.org.